Hello. Mit-tajta tal-video tistgħu tobsru x'ħanagħmel dil ġimgħa l-iktar ħaġa li mmissjaw minn Malta hija l-ikel. U speċifikament dal-aħħar kienet kollha ħafna cravings ta' ikel li jsar fil-nannit tiegħi. Kont qed nippjana naqax ħaniklu u weta għandi aptitek u għandi aptitek u għadet żomm qed nara tema. So deċidejt li ħanagħmel ġimgħa sħiħa kull jum insajjar xarra differenti li tipika Maltija. Issa, tipika Maltija ma fl-istess ħin tipika tan-nannit tiegħi. Xorta ġifieri dishes Maltin, imma ħanagħmel ir-riċetti tan-nannit tiegħi. Pawża qasira biex nifurmalkom li dal-video mhuwiex miġġibrilkom minn MasterChef Malta. Also, ir-riċetti tistgħu issibuhom fid-description. Issa, il-problema hi li bħal ħafna nannit Maltin naħseb in-nannit tiegħi ma jisawx measurements. U meta saqsejt ir-riċetti kollox naqa' basal, naqa' patata, naqa' karotti, naqa' konserva u jiena tipo imma kemm rrid nagħmel. In-Nanna Mari taffa minn ħafna l-ħelu. U miskina qatt noqgħod nsaqsija kollox għax bil-ħelu tkun iktar preċiż ovvjament. Għadet toqgħod tiżinli kollox tibgħatli. Imma dil-ġimgħa ħanagħmel ir-riċetti tan-Nonna Gerit u tan-Nonna Mari. Ħanagħmel ukoll dishes li fi sens bla riċetta jew li riċetta tiegħi jew li sibt online, imma mainly ħanagħmel ir-riċetti tan-nanniet. Llum ħanibda bit-torta tal-corn beef u vera li biex nagħmilha dit-torta tal-corn beef għax tinżel għasel kull darba milta. Naħseb darba bissa milta f'ħajti meta kont Erasmus u vera kienet ġiet tajba u minn ħafna ngħid ħamilha. So ħanibdew b'dik. Il-ħaqt ħriġ l-affarijiet kollha li għandna bżonn. Bażikament kull ma għandna bżonn patata, karotti, corn beef, bassal temm, konserva. Innana ma tagħmilx piżelli, imma jiena ħanżid naqa' piżelli wkoll, ftit żgħira salsa. Xi spices, Worcester sauce, nisperet ngħidha tajba. Ħela u ma nafx semmejtix il-konserva, u ovvjament bżar u melħ. So, ħanibdew.
Mela lesta ħġnija, ħanaqsmu issa. Aspro, satta. Ma tqil. Enta soġġuget, karma. Tajba ħafna, proset. Kon se jilek twakkarni fil-torta li kienet tagħmel ommi, tal-corn beef, kienet tagħmel ħafna. Dalija mhux livell ta' Masterchef. Mezzi kol qoxra tal-larinġa nikola jiena. Tajba ħafna ġiet il-qoxra. Laġina jumi, mux il-qoxra. Madonna. Jina personalment oġbitni, ġit tajba. Ġiet. Palta nana għarit oġbitni. Ħankompli nikol u narakom għada b'riċetta u platti ieħor. Hello, illum it-tlieta u wasal ħin biex nsajjar it-tieni dish ta' dal-video u llum ħanamlu minestra. Mela, excuse the hair, imma għadni kif mur niġri u ħsel ċari. Mela, ħanibdew, ħanurikom naqra x'għandna bżonn. Mela, dan il-ħaxix li rrid inqatta' minn qabel. Imbagħad għandna bżonn daw għal waqt it-tisjir. Da, oh my god. Ma sajt insib imkien aġin zbeċ. Mela għerit tuża dat tip ta' aġin mal-minestra. U biex nagħmel riċetta eżatt kif tagħmel għan-nanna, trid tinsib da u ma sajt insib imkien mis-supermarket sewek ma jbijawx dat tip ta' aġin. U msamma mbagħad ħanipprova Turkish supermarket. U kalam dal-aġin, ġifieri. Vera provaw jinvaduna, imma viva t-torok. Anyways, ħanibda nqatta l-ħaxix, għax il-minestra d-dumna qassir, għax nħallu għat-tek-tek fuq il-nar insomma, ndak xinħobba għanna, ma fintuni. Dan ħalli ħjali u mal-ħjali ħanitfalu cube u da. Issa li għamiltu kol bil-ħaxix li kien baqali għax ma żajtx kollox għax kif rajtu qasbis kważi qatt f'dik il-born ma ħseb orek kif tfajt iktar. Imma ħanifrida għal darb'oħra ħalli nifranka naqa' xogħol. Dan qed jgħali bil-mod, so ħanitfalu dawk li qedtilkom. Thinking about it il-vermicelli bis nitfajtu fl-ħar mal-ħaġin. Nitalmu mill-izbali, mux problema. Ħanħalliħi tek naqra fuq in-nar, nasib nħalliħ xi 3 kwarti, ġajlu forsi 10 minuti. Suppost ħalliħ xi sija u nofs, imma ħanħalliħ xi 3 kwarti u mbagħad nitfa' l-ħaġin u mbagħad ninservu biex nieklu. U fil-waqt, sakemm tek mur nitfa' load. Adult things. Okay, so għalni kwarta li tfajt l-ħaġin, ħandu u ħanarux lest. Der inti t-preferina aktar jibbeżu naħseb? Ma lest. Lest hi ma. Tajt ftit ħobs għal-Daniel ukoll. Għandu u għal-verdict. Isma, dal-plat mux ta' livell. Iwa, dejjaqtni. Tajjeb ġi. Nuqa melħ. Lallu. Jina ġbitni u koll. Bħala effort to taste ratio tejda. Trid ħafna ħin biex tamela, imma naħseb worth it, verġi tajba, ovvjament super healthy u nutritious. So I guess for the first time li qed nagħmel minestra, x'qatt m'għamilt minestra qabel, naħseb għamilt xogħol tajjeb. You will be the judge mill-videos u hekk għax ma tistgħux idduqha.
Ma you have to take my word u then use word for it. Issa Daniel ma ħobx is-sapop, noġbitu. So, says a lot, ux vera. Iva vera. Dik kienet il-minestra rakomada għattilet dish. Good night. Naf li isa l-istess ġurnata tal-bira għaxan diġari mġarrab. Imma rrit ksiltu għax rrit mort nġri. Imma nwetkom l-lum l-erba mux tlieta. L-lum imma ħanamlu xaħġa tal-ħelu u ħanamlu it-torta tat-tamal ta' Nanna Mari. Sajja ħasra, Nanna Mari vera gustajta meta dal-weekend saqsejta riċetta ta' żewġ xorti li tagħmeli. Għadet tibat li l-video. U għed ħanurikom bieċa naraw fl-imkien għax vera cute. Barra għara, dina ġina dal-mennu, ħanurik kif, ma nafx, għara kif istillaħħa, tamel il-lembumba. Tamel ekka ramar. Għaxen kittellaħħa bidek, titċarrat lek. Alright? All right. Tiprofa tellaħħa maġlubin. ċettiġ bite. Għara marja jawkol, u le, għara maraj. Issa trofijiet, kem taqbadhom hekk. Tara u tagħmilhom hekk biss. Il-kameramen tajjeb tagħmel li għandna. U tiġi hekk, insomma inti iktar għandek ila biex tagħmelhom punisti. Si? Issa ħanamlu oħra. Għax nejja, għal-ittadi jgħu biex tejju toqbu xejba. Insomma, issa nitfa' ritratt ukoll tat-torta tat-tamal ta' Nanna. U nikkumparaw naraw kif tiġi. Il-ħaqt iżint u għattajt kollox. Infatti rrid noħroġ ġina xrid inħalliha at room temperature qabel niftaħha. Meħe, dat-tip ta' ħelva jfakkarni fin-Nanna Marija x'kull nhar ta' ġimgħa meta konna mmorru għandha. Kienet dejjem tagħmel xi ħaġa ġdida tal-ħelu u dejjem kont inkun looking forward li nduq xi ħaġa tan-Nanna. So tlaqna ħanibdew. Nuscini. Xi stress. Mela sarna iktar ħin għatte ma li ħarġet it-torta ħallejta tiksaħ, naħseb ilu xi satej issa, satej, għaliex ma rridx inkissira jien prova naqtaħħa. Imma ejja naqtaha ħanduquha. Okej, mhux ħanikdeb qed nibsa li ma saritx biżejjed. Għariża għadha mxarba min-nofs, ma nafxux ħabbat tamal. Ħanduquha. Naħseb ħanibgħat insaqs in-Nanna. Tajba ġiet. Ma minn għalija t-tibbiż di. ħana batela. Okej. Batit li Nanna, batit li voice message ħan ismaħ fl-imkien ħan għamil reaction. Shout out il-ħojer by the way. Għandu feeling ħatejli li mux tajba u li t-tiġini jixfam minn ġewa. Ma nafx, għajn isma l-voice message. Hi Mar, il-bajt kien kbir ħafna? Ejwa. Għax jekk ikollok ħafna liquid jista' jkun tibqalek naqra soft.
Però ja fissa saada dik mbagħad tix-xotta ta' flok tagħmel erba' tagħmel tlieta, u għax inkella jkollok ħafna likwid. Imma b'daqshekk xorta tajba tiġiku. Okay. Korn tajta ħin tajjeb għax ħmaritlek u kif teħmar mhux se tħallija iżjed. Vera, il-legs kienu naqadbar. Għax provajt nażel li żar tnej li kelli imma kollha kienu kbar, so ħen naħseb għalhekk għandha raġun. Nonna knows best. Imma to be fair tajba ġiet, issa jekk inqum f'nofs tal-lejl b'saqqiet ġani ma tkunx saret. Imma ħadd biċċaw tajba kienet, bes baqgħet naqra soft, ma kienx tidher ġifieri not cooked. Ma kien hemm xejrani, ġas kienet soft. U hija issa naraw. Imma narakom għada għal biex ieħor. Hello, naħseb at this point bdejtu tarawni f'dil-kċina u jiena wkoll ma nafx kif ħankompli nintroduċi da sections. Illum ħanamlu r-ross il-forn u again din hija r-riċetta ta' Nonna Gerit. Bħalissa qed insaħħan il-ħalib għaliex irridu nagħmlu l-beċamella u biex nagħmel beċamella għandek bżonn ħalib sħun. Il-ħaqt qattajt il-basal u issa malli jisħon il-ħalib nibda nħusi bil-beċamella u nipprova nagħmel it-salt at the same time. Idealment ma nagħmilx hekk għax il-beċamella trid naqa' teknika, imma sar il-ħin u rrid naġġel so tlaqna. Madonna naħseb dik kienet l-iktar ġurnata chaotic sissa. Ma rnex nifilmija kollox, imma ħanurikom issa lest ir-ross, lesta t-salsa, l-beċamella lesta wkoll, ħanħallat kollox, nitfa' fid-dix u nitfa' fil-forn. Illum kienet was chaotic, as I said. Imma id-dix ħarġtu mill-forn, l-estissa ħana l-ħjuqat naqa. Ma għax kollu f'dix wieħed, so għamiltu jisu f'dix zaħiri ħor. Imma dan u għal-kbir u vera jider li ġitajjeb ġifieri. Imma mux ħanigdeb sarna ħin, naħseb kważi d-disa u kellna wisq ġuħ, so ħadna mill-leftovers tal-minestra. Imma ħanduqu naqa. ġej nduqu. Jew tiżaħallu ħna oħra. ħanduq. Makeshift. Tajjeb, jidher it-texture. Il-corner dejjem tkun iktar maħruqa. Ma tinħossni isni dak ta' MasterChef. Fidejk, għax jidher jaħra. Stik. Tajjeb ħafna ġim. Tajjeb ġim. Għada fil-kas meta niklu fil-għaxija intikom proper review. So, għada. Hello. You might be wondering għalix ma bdejx this section tal-video id-dar illum. U dakax ħammur il-supermarket, sejra Albert Heijn palissa, għadni kif l-estate mid-daily stand-up u it's my lunch break. Sejra supermarket ħarġ il-hops, għax illum ħanamlu ftajjar. ċe, fake ftajjar għax il-hops mux ftira, imma ħaniprofa nsib xi ħaġa li tqarmeġ forsi tkun naqra simili.
wasalt id-dar. Sfortunatament ma sibx hops li jiġba ftira, so kelli nixtri baget għax dak ġili provajtu naf li armeġ, naf li tajjeb. So, xajt lilu. Issa, ħannu rikom kif namel it-taħlita tal-ftira jena. Ovvijament, tonta żejt, namel ftit ħabaq frisk, inqatta ftit basal, imbagħad ovvijament konserva mal-ħobs, ġardiniera, irnexxilna nsibu ġardiniera, żebbuċ iswed u żebbuċ aħdar, kappar, naqa' beans ukoll, u star of the show insejtu. Ovvjament, ġbejna. Issa dik il-ġbejna ġibilna Mr. Daniel meta ġew żuruna, so very lucky li għandi ġbejna għax ovvjament mhux ħansib ġbejniet hawnhekk. Ma ħana nagħmel taħlita. Ftira, fake ftira tinsejħela għax metanġi ftira. Taħlita tajba. Anka. Grazzi. Closer after hops, insomma. Il-ħobs ma jiġbaħ xej ftira. Imma ċertu tajjeb, imma ftira tqar minn il-dem aħjar. Intom xi preferu ftira radba jew ftira ibsa, għażin tqarmeġ. Inti tippreferi tqarmeġ għax vera. Dik tal-smart ġobni, irqiqa, ma tkunx moxna Eżatt. u tqarmeġ. Jina jdejqu niftajar rotob, meta ma jkunx hemm ftajar armċu. Dejqni. Ħaniklu l-lunch u lejla irridu niklu ras il-forn għajdulkom ġiex tajjeb. So, nkellimkom il-lejla. So, wasal fil-għaxija u ħanippruvaw ras il-forn, ċe Daniel ħajipprova ras il-forn. Xtant kemm kellna minestra li baqa l-aħħar ftit u ħani jieħdu jiena biex naqbdu neħelsu minna. Daniel għajdinna naqax taħseb. Chef Victor. Il-lozor fil-background fil-mera. Tajjeb, ta' ġomni nqażżet sosi kieku ma. Ija apparentament il-ratio ta' salsa u ross ma kienx tajjeb avolja għamilt kif qaluli, ġivini. Meħ vera darba ħana għamil nqas ross. Għamilt 400 grams għal min kurjus. Għaniko issa. Ok, moġbuk ġifiri. Ija. Insomma jina ħanikol il-leftover minestra u koll. Narakom għada, something fun. Naqa mux mil għada. Insomma ħatkunu tafu in 5 seconds, so see you. Hello, so wasalna kważi lejl aħħar, illum is-sibt u illum emissni nagħmel il-qassatat. U apparti l-qassatat ukoll ħanagħmel qisu platter żgħir, platter bit-tnaqqir imma tnaqqir Maltin. Għax għandna l-galletti, għandna it-salsa tal-Malti, smoked, għandna l-bigilla, u frajtu il-bira meta kont qed nagħmel il-ftira għandna wkoll il-ġbejniet dawn, please note, sponsored minn mhux vera sponsored imma ġabu għomna il-familja tagħna meta ġew żuruna, so shout out to them. Imma ħanibda bit-taħlita, so ħanagħmel qassatat tal-irkotta u tal-piżelli. So tlaqna nibdew. Okay, so għatliet nagħmel piżelli, ħanilħaq nibda t-taħlita tal-irkotta. Issa għat-taħlita tal-irkotta għandna bżonn ovvjament irkotta. Ir-riċetta li qed nuża jużaw pecorino, ma stajtx insib pecorino, so ħanuża parmeġġan. Bżonn mel ovvjament, u skont kif tiġi l-konsistenza tat-taħlita nara nitfax ftit bajt.
Mela kif rajtu ftaħt l-ġina kollha, ħanilħaq nibda nagħmel tal-rikotta. Daw għadbaqalhom naqra rridu jiġu vera soft li jisom jitabġu naqa. So ħanħallihom ftit oħra sakemm nagħmel tal-rikotta. Basikament nitfgħu ftit kotta fin-nofs, importanti li ma nagħmlux ħafna x'inkella toħroġ meta mirwa. Insomma, mirwa bil-mod. Tanx tiġini pulita sewwa. Ma tiġi logic. Mela ħarġu u kif ġrali l-ewwel darba li għamiltom, naħseb ta' rikotta mhux naħseb, imlejthom wis mhux ta' rikotta biss naħseb kważi kollha, ovvjament infetħu. Imma it-toma kollox mhux vera bakil. Ekku hi. Għamilt il-pletter ħanurikom. Issa hekk nitfgħu l-qassatar. Mela daw galletti. Twisties da żebuġ mhux Malti, ovvjament xejn mill-market jekk rajtu l-video tal-aħħar darba li jekk li għamur warawh. L-istess li ġibna l-aħħar darba, bigilla smoked Maltese sausage. Mbagħad għamilt pletter żgħir ta' ġabon fuq il-board li xajt illum ukoll, da Dutch cheese, parmigiano u ovvjament star of the show il-ġbejna Maltija. Actually naħseb awċija ma nafx minn ix-xerta. Araw naqaħi. X'mara għandek? Ekku hi. Ekku hi. Illum qed ngħid ħafna hi. L-darba li għamiltom tal-piżelli ġina qaxot minn ġewwa, so darba ħallejt luna aktar ilma. Iżak mortan tal-Maxens. Illa l ġina kemm ġiet tajba. Jien għamiltem. Approve. Approve mill-raġel. Ejja sa sar il-kotta. Ujiet. Għaddejni. Sorry. Keep up. Ġietja. Jien. Preferi. Vera? Jiena piżelli fen. Ejdu li Ne, fil-kommenti. jena preferi piżelli, ma xi raġuni oġbitni żjeddi. Not up to standard il-piżelli tiegħi. Tafala, għam maqdar naqa. Il-piżelli, texture ma ġiġ soft. Isu kien naqibes il-piżelli ġiri. Naħseb rrit nafġuna iktar mela. U iwa constructive criticism. Ma ħa morru, ħanaraw il-film, unkoplu niklu, narakom għada fil-ħodu. Alla ħardix li huwa dish speċjali għax huwa il-favorit tiegħi. So, see you. Wasalna f'timiem ta' dal-video. L-aħħar ġurnata l-lum ta' tisir l-minħat u l-lum ħanamlu possibilment l-iktar ħelu favorit tiegħi Malti li huma l-adam tal-mejtin. Dana tqomt kmini biex nagħmel it-taħlita wkoll qiegħda fil-friġġ għaliex tkun trid toqgħod fil-friġġ mqarsija. Xtrajt daw online għax ma stajt insib imkien hawnhekk ovvjament u ħsibthom mhux ħajslu fil-ħin imma fortunatament waslu jumejlu. So tlaqna nibdew għaliex diġà sar il-ħin u peress li llum il-ħadd normalment noħorġu. So tlaqna.
dawn isbaħ minn dawn u da letteralment lajsing nowhere to be seen. Imma di inqasmet li naqa jien mpoġġihom inkisrit li imma m'hemmx tagħmel. Imma vera kuntenta kif ġew. Issa ħanħallihom joqogħdu naqa' u naqsama waħda u ngħidilkom kif ġew. Lesti, għadu u għilni nikkummedja biex nuhu video ta' puri tratti, pero dawk ħanħallihom għan-nies u jiena ħanikolli ma tantx ġew sbieħ. Infatti diġà qasamta għax provajt nuhu video aesthetic imma naħseb fail. Ħanipprovaw. Jisek xajtom mill-ħanut. Il-mam għalt li dawad biħu €8 Malta, waħda sħiħa jek bħal kbira. Ġifiri jek naqbat imbiħu maw, nżir sinjura f'Novembru. Naħseb vera ġew tajbina. Naħseb daw laqwa ħaġa l-ġewni dil-ġimgħa u l-Minestra ġitni tajba wkoll. Ustu bifera anka t-torta. Naħseb l-unika ħaġa li ma tantx ġitni sew kienet it-torta tat-tamal għax kien wisq bajt, so ma ġietx kif xtaqt. U ross il-forn se ġi aħjar ukoll. U l-qassatat, kif rajtu imlejthom wis u ma nafx nirwi l-ġina biex jiġu bħal qassatat il-propja. Imma apart minn hekk naħseb għamilt xogħol tajjeb, ġifieri please għajduli fil-comments xi ħsibtu. U anzi, jekk rajtu saw, please ħallu li comment. X'inhu l-platt favorit tagħkom Malti, jew Hellu, jew whatever. U il-platt favorit tagħkom li għamlu n-nanniet jew il-ġenituri jew whoever li hu imma tradizzjonalment Malti. Ħallu l-komment ħankun naf minn hekk li jara dal-video u who's a true fan. Għax naf li probably jew min qasbis jasal sal-aħħar. Imma dak kien il-video, nispera li ħadtu gost, jiena vera ħadtu gost personalment, I ate, to be honest, u għandi bżonn ġimgħa ma nsajjarx issa, so ġimgħa take away ċajta ma nixtieq. Grazzi ħafna tal-li rajtu il-video, tisawx tagħmlu like u subscribe u narakom il-ġimgħa d-dieħla. Happy Sunday! Maltin, għax... Dwejja. Naħseb xan nitkinajt qabel.